ħajja waħda qalb in-nies. Wieħed mill-postijiet li nħobb niġi kull darba li nżur Għawdex huwa Xlendi. L-irdum jagħġobni ħafna, pittoresk. U għandi 4 ħbieb ħelwin inħobb imur nżurhom, waħda minnhom hija Rosie, ħallaqakom magħha. Hawnni ġiet Rosie, ara. Waslet ejja. Rosina, mill-ewwel meta kontat li l-istorja ta' ġew, affaxxinajt ruħi u għalhekk ġejna biex nurikom naqra il-papa ta' Rosie għax kienu vera li kien li ħalaq iċ-Churchill. Li ħallaq iċ-Churchill u li kien l-unika wieħed ta' Xlendi fin-1947. X'kien oriġinali, ġifieri, kien l-ar kien minnu jew kien tħaffer minn minnu, minn missieru minn ħuħ. Insomma, ġifieri we are going back years, ħafna ħoblidejn, kien ħafna żgħar. Imma mbagħad missieri ta' 18 fettilu jrid jiftħu bar dak iż-żmien u semmeħ Churchill għax dik Churchill kien he was his admirer. Insomma, u kien semmeħ Churchill u għamil xi 40 sena beħ. Dik ġifieri kien żmien fejn pereżempju kien hawn is-soldati. Għana timmurru lura, timmurru lura xi. Mela, wara l-gwerra. Fuq 7 sena, U fi żmien l-Ingliżi. Mela. U l-unika ħwienet li kien hawn kien iċ-Churchill u konna wieħed fil-kantoniera tat-Talija dawk biss kien hawn. Missieri kien formen mal-gvern, sewa. U dan binna l-iskejjel kollha ta' Għawdex kienu taħt id-deħ, kienu 500 ruħ taħt id-deħ. Kull kien kolgat iħobbu. Insomma, ma dan miskejjel kellu deċiżjoni kbira fil-ħajja tiegħu. Għaliex iċ-Churchill pa kien iħobbu, bħalma kont iħobbu jien. U dikinhar kien hawn liġi fejn kienet tgħidlek jew tieħu l-pensjoni, jekk tieħu l-pensjoni ma tistax ikollok negozju taħt fidejk. Dan kellu jażel. U niftakar meta fl-aħħar wasal li ħad id-deċiżjoni, niftakar l-ewwel darba li rojt il-missieri ħireġ id-dmuħ minn għajnejh. U jien ta' tifla żgħira, jien dejjem mid-del ta' missieri kont, battu hekk minn wara, qed u tinkwitax parta sa nikbel u niftħu jien. U jien dejjem iċ-Churchill ġo moħħi. Jiena l-iskola mhux sa 16, ġej mill-iskola tlaq. U meta kont żgħira ta' xi 12-13 hekk, tifla żgħira. Issa, ipprova immaġina Għawdex kif kien 40 sen ilu ta' ġidhom bassi sa' Xlendi kull ma kien hemm waħda fl-4:15, waħda fis-7. U ġeli lill-ommi, kont ngħidha sejra l-mużew, u kien tumur naqbad il-bass, ninżel Xlendi, impoġġi bil-qedem fil-front, ma kien hawn xejn Claire, xejn, xejn. U kont noqgħod inħares lejn iċ-Churchill kull ma kien tara huwa blata, bżiex bibien, u nħares. U I had a vision. U bda bdejt, naġa nibda nfittex il-permess, biex naġa nġib il-permessi tiegħu, da ma kienx ċarta dak iż-żmien. Insomma, u dari, Għawdex kien jiddependi kollox minn Malta. Għalhekk ma kien hawnx dipartimenti. U jien tifla ta' 17-il sena, nitla Malta, għas għandi xorti kien fejn Malta. Aħseb wara fejn l-belt. U fehm, qiegħed il-PAPB. Imma insomma, u kien nitla. Ma u nisaqsi l-nies u niġri ġal-belt, insomma. U dar il-permess ta' ħanut ma kienx joħroġ bħal ma joħroġ illum, kien joħroġ mill-pulizija. Imma dan titibni fajl. Titlob no objection ta' dak, no objection ta' liħu. Insomma, kull fejn mort, kulħadd objection. U ma dan għandu storja twila dan. U jien missieri kien jagħmel lej aqta' qalbik mill-ħani, jgħidlu le, prova naġa prova. U ġibtu dal-fajle? Mela, ġibtu xu wasal fl-aħħar, isma' din Claire ta' xu wasal fl-aħħar għal-firma minnant il-PAPB, l-Qas Planning Authority ma kiet tożisti. Nibni dal-fajl u xi ħajġi biex jifirma id-direttur, il-fajl jisperixxi. U kelli nirrepeti din l-istorja 3 darbiet. Sa meta naħseb id-direttur, għax ikont immut, dok fejn mor, fuq jien rrid niftaħ, tifla jisni tifla żgħir hekk isni.
U dan niftakar da direttur, għalla jgħinu l-nżgur li jumejjet, kien ta' ordni, jekk it-tielet fajl ma jinstobx fuq l-iskrivanija tiegħu fis-7 ta' filgħodu, juti warning lil ħaddiema kollha. U l-għada filgħodu, ovvja da kellek ixkiel. Kellek ixkiel. Huma realtajiet tal-ħajja. Vieru, kultant imma hija realtà tal-ħajja. Insomma, u don insomma xin fl-aħħar dol fajl kien ta' daqshekk kartun. Insomma, ferħan, nżilt ħodt il-missieri l-assa tal-pulizija biex ituni go ahead u nifteħ. Jien hekk moħħi kien, u mmur fejn l-assa tal-pulizija. Għallej, għattu ġib killi xto, no objections minn kull dipartiment. Għalli sabilli ġibtim, għalli jint sibt laħantik permess. Għalli jintu taf li għaw li jint ma tistax topera tbeħ l-alkohol. Għadi kat għandik 17 sena. U jien, dukon d-dinja ma kienx nafa, moħħi ħadem. Mena liġi urtu. U jien għetlu niftaħ kawza. Tlajt il-qorti, la naf xinu maġistrat, xenta tifla zaħira, irġila vukuti. U niftakar ta' għawek, u niftakar għadni naru għal-ħarsa ta' jnejn il-maġistrat. U naf li qed jaqra, nasib kien qed jaqra x'kitib. U naf li dan ħarsa minn taħt in-naċċoli u qalbi għamlet tik, ġejja tik. Għalli inti taf kemm diħla ġankwiet għadik naqra ta' tifla żgħira. U jiena għetlu iwa tlina d-dizajra to, għetlu għallu niflaħ għall-inkwiet. U toni go ahead mu niftaħ. Kemm ilek issa miftuħa? Issa, dinja 38 year tijaj ta' 38 sena tagħha. Għaw it-tifel fi kċina, mxie ħanajdu ħedu. Ħanibqaw għaddejjem bil-ġenerazzjonijiet issa. Inti ġennitek il-mami biex titħol fi kċina jew ġenwinament tħobb? Minn kolti. Naqra waqra. Imma tajjeb is-sajjaru. Ara. Tal-imnisa. Mela.